Il-ħaddiema tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni fl-aħħar tmiem il-ġimgħa kienu impenjati sew sabiex inatfu partijiet mill-pajjiż li ntlaqtu mir-riħ qawwi li ħakemm il-Gżejjer Maltin. Fil-fatt, hekk kif fl-aħħar tmiem il-ġimgħa r-riħ kien ġej min-naħa tal-Grigal u l-Vant, il-Kosta Maltija fil-Vant intlaqtet minnu. Dwar dan One News tkellem mad-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni hekk kif spjega x-xogħlijiet li kien hemm bżonn isiru partikolarment f'diversi bajjiet. Waħda minnhom kienet il-bajja tal-Għadira wara li r-riħ qawwi tella r-ramel fil-bajja għat-triq bis-swit il-bajja. Ilna 30 mobilizzati fuq il-bajja tal-Għadira, nafu li għaddejjin xogħlijiet infrastrutturali f'dik it-triq ukoll, allura l-problema komplet tikber iktar. L-ammont ta' ramel li tela tul dawn it-tlettijiem prattikament ma stajniex inlaħqu miegħu. Kellna nimmobilizzaw 3 gafef on site sabiex dak ir-ramel kollu li jitla' fit-triq nerġgħu nnaħħuh. Flimkien mal-bajja tal-Għadira, De Gwara spjega wkoll kif l-istess xogħol kien involut fil-bajjiet tal-Balluta f'San Ġiljan u dik ta' San Tomas. Hawnhekk De Gwara tenna wkoll kif ix-xogħol jinvolvi tindif tal-alka li tinġema' fil-bajjiet u li ta' kull sena din id-diviżjoni tiġbor mal-5,000 tunnellata minnha. Hemm proċess li jrid isir illi l-alka li niġbru tibqa' fuq il-bajjiet tagħna sabiex jiffiltraw l-elementi tan-natura minn ġol alka stess. Wara 48 sija din tkun tista' titneħħa. Jiġifieri dak li jkun jara muntanji ta' alka, dawn ikunu qegħdin huwa parti mill-proċess sabiex l-alka mbagħad titneħħa u tkun tista' titqassam jew lill-bdiewa dawk li l-bdiewa ħafna minnhom jitolbu ammont ta' alka sabiex jużawhom fl-għelieq tagħhom. De Gwara kompla jispjega kif dik l-alka li ma tibqa' ma tinġobarx mill-bdiewa u mbagħad tittieħed il-matab. Id-Direttur Ġenerali ta' din id-Diviżjoni temm jgħid li fi ftit żmien jibdew jitħejjew il-preparamenti sabiex il-bajjiet kollha ta' pajjiżna jkunu kollha lesti sabiex jilqgħu fihom numru kbir ta' persuni li jażlu jqattaw il-ġranet sajfin tagħhom il-baħar.